Κόλαψε, αλλά. Κόλαψε, άσχα. Δεν σε μέχρι κομπανία, μου σαν λέει, τι τσιν του μου. Τι τετάμε, λεμμά. Μην φέρει χατζή με φλούς. L-idea ta' dokumentarju ġiet. Konna video call, konti għad video call, kien żmien l-eżamijiet, jew żmien l-assignments, konna vera disperati. U bdejna ngħidu kemm nixtiequ li naqdu nbigħu ritratt ta' saqajna u nagħmlu flus minn ritratt ta' saqajna, tiftakar? Kont ġieli smajt b'din l-idea li xi ħadd jogħġbuh is-saqaj, imma. Ħadd ma jgħid li għandu food fetish le? Mhix socially acceptable. Jiena għandi 26 sena u għandi food fetish. Fetish hija kollokjalment hija meta xi ħadd toġbu xi ħaġa li mhux fin-norma. Però klinikament fetish ifisser li inti ma jnexxilekx torgażma teġakula jkollok erezzjoni jew tixxarrab sakemm dik il-ħaġa mhux preżenti f'ħajtek. Jiena ma nkun irid xej speċjali u ma nkun irid nilaqilhom jew xogħol minnhom saqajhom jew bil-kontra anke jistgħu jilaqgħu li saqajja ġifieri. Id-sib li jekk ma nagħmel xekk ma tfajlu nkun qiegħed magħha ma jrnexxieli x'neċita ruħi u naħti performance fis-sodda. Hija waħda mill-iktar komuni bħala fetish, imma ma ngħidx li hija n-norma. Infatti hekk qed nitkellmu fuq qalbu għax mhijiex in-norma. Ġifieri jien ma ngħidx li hemm iktar minn 10%, fehmt? U n-numru qed nivvinta ħina mill-esperjenza tiegħi mhijiex riċerka. Mela, illum ħanissettjaw social media accounts għal jew għaliex profiles mhux fit-tizzi. Huma fake. Jiġu fake profile na sekki. Ok, fake. Fake. U ħanipprovaw inbieħu ritratti ta' saqajna f'dawn profiles. Il-ġenitali u s-sieq ir-receptors tagħhom huma viċin ħafna fil-moħħ. Allura ġieli jkun hemm crosswiring u dak li jkun iħoss l-istess affarijiet li jħoss fil-ġenitali meta jħoss xi ħadd imissu sajħ. Jien għandu rajt li għandi food fetish minn meta kont teta pjuttost żgħira kont għadni żagħżugħ. Kont nara l-porn u nħoss li ma kienx jaħdem. Imbagħad meta bdejt nara li n-nies li kien hemm fil-porn dur jagħtu iktar attenzjoni li saqajn, eżempju kif għattilkom qabel ixommuhom jew jilaqhom hemmhekk fejn dan ixta ruħi. Imbagħad inkun nista' fl-aħħar mill-aħħar nġibha. Għandna Miguel, biex nibraw fil-warra. Konna ħana ma 50 euro, ma ta' mil-tek. U għallu fit, insomma, għedek għal-moħ, jess, insomma, ta' għahda sa' sejtu t-laħaw maċi, biex nara xa' fit. Għallinna, o, legs bare feet 50. Konna ħana ma 50 euro, kieku. Imma mbaħ, sa' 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 il-conditioning tajjeb li jiena kelli teacher sexy, kella saqajja żbieħ u kont noqgħod nimmasturba saqajja. Mela hemmhekk issa s-saqajn għadhom ma' s-sesswalità tiegħi. Kont nitkellem ma' ħabibti fuq dibiċ tax-xogħol. Storja oħra li kienet belħitni hija storja ta' gara wkoll. Raġel li l-opinjoni tagħha fuq żobbu u tagħtilu għal 8 euro again through PayPal. Ej, darba xi ħadd anke saqsija li ħallas 600 euro biex jiltaq magħha u jilqla saqajja. U għajt li ġili għamlita? U għaj għallit li. Kull meta jkun hemm xi tip ta' influencer illi jitfa' ritratti fejn jidhru saqajh, din awtomatikament titfaħħhom fuq din il-page u hemm isu profile ta' ħafna nies, inklużi Maltin. Hemm ritratti kemm ta' gajja kif ukoll ta' terren illi għandhom minimum 5 million, which is a lot. Which is a lot. Nail impress by Toya. Ħarisna kollha kemm aħna lejsa għajna. U realizzajna. Illi biex nbiegħu ritratt ta' saqajna probabbilment saqajna rridu jiżbieħu ftit. Panna l-imma di krema, di custard. Ċokolata. Condensed milk u krema safra, krema safra, tu bifer rizba. Mela bħalissa ħan nitfaw laser fuq siqi. Nipruvaw nidru sexy. Yeah! Iqa għax nistħi. Ta' bdejna.
Aħna kena l-għanin li namlu żewġ profiles. Edna nikrejaw profile ta' koppja gay u profile ta' mara. Dejn iħdu ritratti u namlu l-kontenut li nistgħu ovvjament nitfgħu fuq il-profile biex jarawhom in-nies u tiġi as a promotion tipo. U jien veret mgost. Literalment ħanidri. Electric Strawberries huwa xi ħaġa li ma nixx nitkellmu fuqu fl-opinjoni tiegħi. Huwa proġett fallut u mnalla kien fallut għaliex permezz ta' dan rajt xeni u d-dumwiċi li ma għatmistari l-ħanara. Kif poddi karriera b'5 minuti. Għajmin naħna totalment ma minni suċċess. Jienu Miguel bil-ritratta sajna u nisħet s-sija l-moment illi ħat ċertu ritratti illi għadhom qed iduru fl-uffiċini tagħna. Ma vera mhux qed tidur tal-bita. Urruna għaġilda l-aħwa. Kek, spallej. Ok. L-irġiel anka soċjalment jisom dejjem kellhom iktar permess li jkunu ter sesswali u li juru s-sesswali tagħhom. Dunajna li saqajt arġiel diffiċli ħafna iktar biex tibih milli saqajt għan-nisa. Ħafna affarijiet jekk mhux kollox xara ta' tma' sess, ħafna darba nsibu iktar irġiel mill-nisa li iħossuhom. Tra' li fuq għall-fuq. Ma ti drus jek se xi vera ma ħunja. For 2038. All right. Diġa l-esti 20 pics. Kinti fil-verità l-scammers li jaqtawlek qalbi għax kollha jeżgħu l-istess format mbagħad jgħidu min u jibqgħu jinsistu li mihom scammers iktar qabżuhom li. Quite clever to be fair. Alla li ġdaw qed jippruvaw jagħmlu l-flus minn fuq min qed jindunaw li qed jipprova jagħmel l-flus. Sfortunatament fl-industrija tal-porn ma tantx hija standardized il-foot fetish, allura ikoll indura websites oħrajn bħal eżempju OnlyFans u anke ġieli kuntattjajt nies personalment biex jibgħatu li ritratti ta' saqajhom ovvjament against the payment dejjem. Ġil ħallast għal ritratti ta' saqajn ta' nies u nħoss li jekk ma nagħmilx hekk ma nkunx nista' ikolli sodisfazzjoni. Ara Omegle bdejt inħossni jaq, vera. Imma fuq Instagram tipo dibad video u hekk m'għandekx taqsim ma tagħmel li jrid bieħu taf kif tipo. Ma fidejt ħossok jaq.
Għax da, f***net iġġerriħ u d-dimek, bro. Fil-fattu mbata minna l-użdar fuq il-screen, għalli ma naraw xejn. Kważi s-satajta fil-ħodu. Għadna minnix penny imġiddan, ma importax. Għadna ftit kontenut. U naħseb bil-fors rridna nagħmlu dal-affarijiet biex naqbdu ftit. Però l-proċess qed tinduna li ħafna iktar ħafna twal milli ħsib. Nkun onesta, bħalissa tinħos tinnaqa lost għax ma naħsibx illi kapaċi f'dawn il-jumejn inġibu biżejjed kontenut biex nagħmlu l-ammont ta' flus li kellna mind. Jiena nemmen li imqarr ritratt wieħed, jiena x'inna nbiħu żgur. Ma ħsibx li hija xaġa barra minnha fil-verità biex nagħmlu ritratt wieħed mhux ħaġa kbira. Imma għalissa l-gowl huwa ritratt wieħed. Jew di ġennata kbira jew inkella actually ħajrna xilna. Ma nafx. Imma bħalissa ma nistax ngħid jekk hux. Ma nafx jekk għandix inkun pożittiv jew negattiv. Ara jiena kuljum I was trying to make it a point li sija mhix xogħol tiegħi. Kun intella ritratt fuq l-Instagram page tagħna u nkellem in-nies li ħafna minnhom kienu scammers sija kuljum. Jekk irna xielna nagħmlu sejl tal-bliħ, ma da jidher li huwa legitimate dal-prof ara x'għandu 17 posts, 92 followers, għalli biex ngħid ismu tajjeb u biex nifuka fuq is-souls tipo. Ara jiena provide akkan kemm jista' jkun fil-proċess kollu, imma mbagħad naħseb tara l-oħrajn. Jippanikjaw, speċjalment tara l-ġejmi jippanikja, jistgħek nipprovati tippanikja inti wkoll. Allura ma stajx nibqa' kalm għax kulħadd jippanikja u dikha nibqa' kalm jiena aktar nippanikjhom. U bdejna qatgħu qalbna vjaġġ għaskonna minna 50 cents xejn. Possible. Jillagħu jekk kam minna sejl. $10 tajjeb, ma aħjar mhix xejn. Jess, naħseb biħħejna $10. Attenta, abodi, l-ewwel wieħed li hemm fil-profile. Iċċekja, 2 minutes, tiġi semmi ismu u tiżħim ħafna. Ħan iċċekja li jitru l-flus, jekk jitru l-flus inkellmek, tajjeb. Jekk ikun riċevejna, imqa' 10 euros, inkun ist nirċevejt miljun. Ġura ta' qabel konċert li kważi ħajkun waqfu dokumentarju għaliex this will lead to nowhere. U nirċievi 8 euro PayPal. Dak il-ħin. Biħħejna flus! Ħaqma mhux Grek! Biħħejna video ta' saqaj! Yes! Yes! Ara rċevejn 8 euro! Irċevejn 8 euro! Yes! Ovvjament, u tifraħ, għavolja ma kienx jammont kbir, imma li rexxilek dbiħ imqarr ritratt wieħed hija ħaġa u tgħid lan għalfejn bdejt dan dokumentarju qed jinex. Grazzi, Abodi, grazzi. Għas nafxat li għatli ġess, għanna kemm imbiħu ritratt xi ħaġa għatli. Ġess, irċevejna 8 euro! Hemm bżonn illi turi ħafna souls and you tiżħim elot, għal 2 minutes. Hello, Abodi. This video is for you. Onestash! Fuck! Vera difficile. Io, vera difficile, eh? Ja, il video, Iena. Bdejt ħossni għan comfortable, mux għax bdejt nagħmlu, għax kien hemm intu Greg u vera ħassejtni diskustanti nagħmlu qudi u ma stajx naf nitħaq. Hope you enjoyed it abodi. Talk to you soon. Telqu minn ġol-garax u it was okay. Pornografija hija meta xi ħaġa ġiet kreata bl-intenzjoni li tqanqal b'mod sesswali. Istu sexual ġis qalli li dan huwa porn. Kemm il-ħosok li jinta minn il-porn. Tafni I don't mind. Tipo mhux tipo. Mhux porn taf kif. M'għandix għalfejn tkun ġaġa stramba, però is-sess u s-sessualità għandhom xi qasma ħafna ma' xi ħaġa animaleska tagħna.
fil-kor tagħna, appetit. U l-appetit tant mażin appetit sesswali tant irromantiċizzajnih maż-żmien li bil-forsi se tifisser imħabba. Li hemm nies fis-soċjetà tagħna li jsibuha diffiċli jifhmu jaċċettaw l-istessuħet għat fissera affari differenti għan differenti. Nħoss li fatt li għandi fut fetix affettwat li għafna relazzjoniet tijaj fħajti fej tħol sefi l-imħabba ma tħajt li kelli qabel u għat madini għandi bħalissa nisibba di fiċ għafna esprimi ruħi mill-ħabba l-fatt li fut fetix miex komuni li kollok imma ħoss li normali u naturali. Jekk aħna niskopru li l-partner tagħna għandu xi tip ta' kink xi ħaġa li toġbu, naraw naqraħna nfusna aħna x'okej biha. U jekk ma ħnex okej biha, ma ħnex okej biha għax nibżgħu x'ħajdu n-nies, jew għax aħna vera xi ħaġa ma rridux nagħmluha. Kieku ma tħassarx li kawn hemm li konna nagħmlu iktar flus through this client. Overall naħseb li it was successful għaliex ir-ritratti li naħxina naħduhom, il-profiles li naħxina nikkreawhom. Kellna ħafna interaction ma' profiles oħrajn, jiġifieri kellimna ħafna nies ħalli għal ħafna minnhom forsi kienu fake, imma fl-aħħar mill-aħħar naħxin nambiħu xi ħaġa, jiġifieri ħareċ minna. Però tista' tagħmel flus, iva, jekk taħdem naħseb li eventually tkun tista'. Fi ħafna xogħol u mhix faċli, vera mhix faċli. Sakemm tikber speċjalment ħadd tiltaqa' ma' ħafna mdawn ħafna fake profiles u jaf tkun naqa' diffiċli. Nemmen l-industrija li tagħmel flus minnha. Ti tkun konsistenti ovvjament, imma. Meta tara li kollha kemm aħna noħolmu b'affaj differenti. U ikolna xewqa differenti minn xulxin. Allora fantaġi sesswali ħajkunu l-istess. Individual persona, minħabba l-esperienza tagħha, minħabba l-fiziologija tagħna, u allura iva. Hemm min ħareġ buħ is-saqaj, hemm min ħareġ buħ is-soft toys, hemm min ħareġ buħ nies bin-nepis, kulħadd għandu u sakemm mhux qed tagħmel ħsara ħadd ieħor, mhux qed tagħmel sforz fuq ħadd ieħor biex jibgħatlek ir-ritratti bil-fors, hemmhekk ma naħseb hemm xi ħaġa. Jekk ma timxiex man-norma sfortunatament kultant jew jekk inti f'minoranza, is-soċjetà ħadd ħareslek mod differenti naħseb li l-istess. L-istess minn għandu fut fetix. Jekk diffiċli wisq as-soċjetà biex tinbidel sakemm nibqa' ħajjien tanqas nixtieq dak li jkun jipprovaj fehem iktar lil dawn in-nies li għandhom fetix bħal m'għandi jiena u ma tibqax daqshekk tabu din il-ħaġa. Kullu tridu retretta saqajja, patuli, bil-qab kolla, nebatilkom, jizzimani.